Leonel Su, Franċiż ta' 49 sena li jinsab Malta fuq btala, inżamm arrestat wara tressa l-qorti miex li prova jagħmel atti sesswali ma' tfajla ta' 16-il sena bla kunsens. Il-prosekuzzjoni qalet li l-każ seħħ kmieni tnejn filgħodu fi-stabbiliment f'Paċifil. Intqal kif l-imputat allegatament iltaqa' ma' tfajla u bdew jitkellmu. Daħlu fit-tojlet tal-istabbiliment u l-akkużat beda jneżżal l-ħwejjeġ. Hawnhekk it-tfajla bdiet issabbat mal-bib u ndunat ħabibitha li marret u ħarġitha qabel seħħ l-att sesswali. Id-difiża talbet tal-ħelsien mill-arrest iżda l-prosekuzzjoni qalet li l-imputat faċli jaħrab mill-pajjiż. Żewġ Somali ta' 45 sena u 33 sena inżammu arrestati wara li tressqu l-qorti u wieġbu mhux ħatja għall-akkużi li traffikaw 35 gramma ta' droga kannabis u kokaina. Fil-qorti intqal kif l-imputati ġew arrestati waqt ronda il-ħadd li għadda f'San Ġiljan mill-Pulizija tal-Komunità li nnutawhom jaġixxu b'mod suspettuż u wieħed minnhom der jgħaddi basket lil ieħor. Fil-basket kien hemm pakketti ta' droga suspettati kokaina u kannabis. 3 fajliet mill-Kolombja ingħataw sentenza ta' 9 xhur ħabs sospiżi għal 4 snin u multa ta' 250 euro wara li ammettew akkużi relatati ma' prostituzzjoni u burdell. Il-prosekuzzjoni spjegat kif il-pulizija daħlilha rapport anonimu li f'appartament qed issir il-prostituzzjoni. Fl-investigazzjonijiet, il-pulizija marru fl-appartament fejn sabu klijent li qal li ħallas 80 euro għas-servizz ta' tfajliet. Fit-tfittxija fil-post instabu diversi sex toys. Il-prosekuzzjoni qalet kif il-prostituzzjoni f'dan l-appartament kienet ilha għaddejja għal madwar xahar u nofs. Fil-qorti intqal kif it-tfajliet qegħdin Malta biex jistudjaw l-Ingliż u bdew jagħtu servizz sesswali biex iġibu flus li tilfu wara li jagħmlu xahar kwarantina. Il-prosekuzzjoni qalet ukoll kif l-imputati kienu jirreklamaw is-servizzi tagħhom fuq l-internet. Raġel ta' 37 sena mill-Munxar inżamm arrestat wara li tressa l-qorti ta' Għawdex mixli li ħaraq vettura. Il-każ seħħ fl-ewwel jum ta' dan ix-xahar wara nofsinhar. Intqal li l-imputat huwa riċediv u għamel dan ir-reat waqt perjodu ta' libertà ikkundizzjonata. Albaniż li ġie Malta biex jaħdem fil-kostruzzjoni ingħata multa ta' 900 euro wara li ammetta li ġib ċertifikat tal-vaċċin fals. Il-prosekuzzjoni qalet kif il-każ seħħ il-ħadd li għadda meta l-pulizija ġew infurmati mill-uffiċjali tas-saħħa fl-ajruport li l-imputat wasal f'pajjiżna b'ċertifikat tal-vaċċin fuq isem ta' mara. Fil-qorti intqal li l-imputat ħabbis l-ewwel doża tal-vaċċin u allura ma jistax ikollu ċertifikat.